Joseph Muscat għatta mill-inqas 15 mis-7 sija fis-suppost btara tal-familja f'Dubaj f'titjiriet u ħin ta' stennija fl-ajruporti. Min artiklu fit-Times of Malta joħroġ li għal din il-btala, il-Prim Ministru u l-familja tiegħu ivvjaġġaw 4,000 km lejn Dubaj biex iqattaw biss 55 sija f'dan il-pajjiż. Din ma kienx l-ewwel darba li Muscat mar lejn Dubaj fl-eqel ta' kriżi politika. Lura fl-2016 il-Prim Ministru nefaq madwar 11,000 euro biex joqgħod f'waħda mill-aktar hotels lussużi f'Dubaj. Ftit ġimgħat biss wara li l-ex Chief of Staff tiegħu Keith Kembri u l-ex Ministru Konrad Mizzi fetħu kumpaniji segreti fil-Panama. Intant matul il-ġurnata tal-ħamis, il-mezzi tal-istampa irrapportaw li l-Prim Ministru u l-familja tiegħu reġgħu telqu lejn Londra fuq titjira Club Class. Dan wara li ftit ġranet qabel qabad titjira Club Class lejn Dubaj, titjiriet li jiswew ħafna flus. L-unika stqarrija uffiċjali li ħarġet kienet meta l-Prim Ministru mar Bethlehem lejlet il-milied. Sa dan it-tant fi sqarrija il-Partit Nazzjonalista qal li l-poplu għandu dritt ikun jaf x'inhu l-iskop ta' dan is-safar lussuż tal-Prim Ministru u l-familja tiegħu u għaliex mhux qed tingħata ebda spjegazzjoni uffiċjali iddettaljata għal dan is-safar kif is-soltu jsir. Il-poplu għandu dritt ikun jaf ukoll min qed iħallas għal dan is-safar lussuż tal-Prim Ministru u l-familja tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista kompla jgħid li hija ir-responsabilità kbira ta' Joseph Muscat li fil-waqt li hu baqa' Prim Ministru minflok irriżenja meta kulħadd kien qed jaqbel li għandu jitlaq u intefa' jsifer minn post tal-ieħor minflok jipprova jtaffi l-kriżi li ħoloq huwa stess. Minflok Dubaj, Bethlehem u Londra, il-Prim Ministru imissu qiegħed id-depow tal-Pulizija iwieġeb dwar ir-rigali lussużi li huwa rċieva u dwar il-kumpaniji segreti ta' dawk li hu baqa' jiddefendi sal-aħħar.